Għal darba oħra kellu jkun il-Gvern li jagħti widen lir-residenti, lill-ħaddiema u lin-negozjanti ta' San Pawl il-Baħar biex jibda xogħol fuq 17-il triq li tħallew fi stat ta' telqa kbira mill-Kunsill Lokali li fl-aħħar 5 snin kien ikkaratterizzat minn riżenji, ġlied u konflitt interni. Minkejja li l-Kunsill kellu l-fondi meħtieġa qatt ma ħa azzjoni u kellu jkun intervent tal-Gvern biex jibdew ix-xogħlijiet. Dan minn barra xogħol ieħor li sar f'toroq oħra fil-lokalità bħal triq it-turisti u triq Għawdex, filwaqt li dalwaqt jibda x-xogħol fi triq San Pawl. Toroq li kellhom isiru minn Kunsill Nazzjonalista iżda li baqgħu ma sarux. Mistoqsi minn One News dwar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fi triq Iżward, waħda mit-toroq li bdew isiru 2, id-deputat nazzjonalista Robert Kutajjar waħħal f'kunsilli preċedenti għal fatt li ma saret l-ebda triq taħt Kunsill Nazzjonalista. Kunsill Nazzjonalista ħa ukoll Kunsill Lokali mifni bid-dejn. Iżda, kontrarju għal dak allegat, ix-xogħol ma sarx minħabba t-tmexxija ħażina tal-eks Sindku Grazzjella Gallia. Tmexxija li waslet għal disgwid intern u r-riżenji ta' 3 kunsillieri nazzjonalisti. Iżda b'mod surreali Kutajjar waħħal f'kunsilliera tal-Partit Laburista għal dan id-disgwid bejn kunsillieri nazzjonalisti. Kien hemm kunsilliera li kienu ġejjin ukoll anke mill-Partit Laburista illi fixklu fl-operat tal-Kunsill Lokali. Min-naħa tiegħu id-deputat Tony Bezzina ikkritika x-xogħlijiet li qed isiru bl-intervent tal-Gvern. Ħalla kollox fl-aħħar u beda kollox f'daqqa. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li jgħid il-Partit Nazzjonalista, ir-residenti ta' San Pawl il-Baħar jafu li l-Gvern kellu jintervjeni biex isolvi t-telqa fit-toroq li ħalla l-Kunsill Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar. Qal li dan kien kunsill iddominat mir-riżenji u disgwid intern bejn il-kunsillieri nazzjonalisti li l-enfasi intilfet għal kollox minn fuq il-ħidma li kien hemm bżonn. Dan wassal biex anke jekk il-Gvern qed jagħmel mill-ġdid it-toroq tal-pajjiż kollu, fehem li r-residenti ma setgħux jistennew iktar. Għalhekk qal li intervjena b'mod immedjat anke jekk San Pawl il-Baħar għandu kunsill bit-tmexxija nazzjonalista. Sostna li dan juri li l-Gvern ma jħares lejn kuluri u jġib l-ewwel u qabel kollox l-interessi tar-residenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.